U ngħaqad fl-istudju magħna seismologu Dr. Matthew Aġus li ser jagħtina aktar dettalji dwar din it-traġedja tajjeb li ngħidu li huwa jforma parti mill-Uffiċċju tal-Monitoraġġ u r-Riċerka Siżmika li ssir fid-Dipartiment tal-Fiżika nilqak magħna. Propju nixtieq nibda mill-ewwel nitkellmu dwar il-każ tan-Nepal illi propju kellu din it-traġedja u huwa normalment post fejn isiru terremoti żgħar aktar milli kif rajna sar terremot kbir u mbagħad kien hemm l-aftershocks li inħassu madwar id-dinja nistgħu ngħidu. Dan huwa proċess li għaddej kontinwament. Għandek il-kontinent Indjan illi miexi lejn it-tramuntana qiegħed jaħbad mal-kontinent Asjatiku u dan dejjem jinbotta l fuq. Jimxi 5 centimetri fis-sena l fuq, dejjem jinbotta l fuq. U riżultat tek fuq miljuni ta' snin fil-fatt iffurmaw muntanji li llum nafuhom bħala l-Himalaja. Imma dawn huma tant huma kbar li għandek mijiet ta' kilometri sħaħ fejn għandek il-muntanji li qegħdin jiffurmaw fosthom anke l-Muntanja Everest. Allura sakemm qed jiffurmaw dal-muntanji fuq medda ta' miljuni ta' snin, ikollok dat terremoti. Ġieli ħafna drabi jkunu żgħar u mbagħad ikollok każijiet bħal dawn fejn jkollok terremot ħafna iktar b'saħħtu. Jiġifieri dawn kien imbassar dan it-tip ta' ċaqliq fl-art jew le? Li hu mbassar żgur li ħajkomplu jsiru dat-terremoti u dan ma seħħx illum l-ewwel darba, seħħu kemm f'medda ta' snin qabel, kif ukoll miljuni ta' snin qabel u ħajbqgħu seħħu. Ġifieri il-proċess mhux saħ dat-terremot ħajjaqaf, huwa proċess naturali illi llum nistgħu nifhmuh anke forsi permezz tal-grafika hemmhekk qegħdin naraw l-Indja li mxiet u qed tibqa' timbotta il fuq u tifforma l-muntani. Ġifieri dal-proċess ħajbqa' għaddej. U ħafna drabi n-nies li jgħixu f'dawn l-akwati jkunu jisom imdorrijin għat-terremoti għax jinħassu ta' spiss. Normalment ikunu żgħar u allura ma jibżgħux minnhom. U kien imbassar, wieħed jista' jbassar li meta jkun hemm terremot ta' din id-dimensjoni imma wieħed kien jaf minn qabel jew inkella. Biex wieħed ibassar waħda mill-teknika li tintuża hija bbażata fuq l-istatistika. U biex ikollok statistika tajba importanti li inti jkollok informazzjoni, jkollok ħafna informazzjoni fuq medda ta' snin. Il-problema li għandna li id-dataset li għandna tat terremoti huwa bbażat fuq mijiet ta' snin, mentri dal-proċess jinvolvi miljuni ta' snin. Ġifieri tbassir li jipprova jsir, anke kien hemm xi tbassir li sema fil-medja internazzjonali, ikun bbażat fuq statistika fuq sample żgħir mill-proċess kollu. Ġifieri iva hemm tip li jipprova jsir tbassir, imma għadna naħseb jiena fil-bidu biex nifhmu sew l-istatistika ta' kif isiru dat-terremoti. Forsi mhux kulħadd jaf ukoll il-funzjoni tal-uffiċċju li wieħed fl-uffiċċju fl-Università ta' Malta li propju tara dawn it-tip ta' records ċaqliq. Xi kemm huwa stmat illi Malta tħoss teżiżit ingħat illi t-terremot li sar f'Nepal ġie rreġistrat f'pajjiżna u kollu hekk. Meta jseħħ terremot b'saħħtu ħafna bħal dal-każ ta' Nepal, il-ċaqliq tiegħu ġolblat tista' tgħid jintlaħaq mad-dinja kollha. Ġifieri l-istrumenti huma sensittivi ħafna, Malta għandna dat tip ta' instrumenti u jirreġistraw il-moviment tal-art. Tajjeb illi ngħidu l-moviment tant huwa żgħir li aħna mhux se nħossu m'hemmx periklu għalih għax aħna qegħdin tant il-bogħod. Fil-każ tal-monitoraġġ u r-riċerka li nagħmlu l-Università ta' Malta, aħna l-interess tagħna huwa l-Mediterran, b'mod partikolari il-kanal ta' bejn Malta u Siċilja u bejn Malta u l-Afrika. U nagħmlu monitoraġġ ta' terremoti li jseħħu. Normalment huma żgħar li jseħħu jisuma 2-3 fix-xahar. Aħna nirrapportawhom u nirrapportawhom ġifieri fuq is-sit elettroniku. U normalment ftit li xejn jitlu rapporti li jinħassu min-nies. Imma iva, l-żona tagħna hija attiva b'terremoti żgħar.